Inselmilkom eżi sibib tal-kumi tat-tana. Grazzi tal-irġajtun għattumana l-dawn ħames minuti l-ġejjien għabbel l-ħbarit ta' tmini. Ekku, wasal ħina l-kafe u kol. Vera, Ron. Ġejjaj, t-xirra, ej, orrajt, orrajt. Prosja, t-istana ħsili l-ek fil-kas. Le, letza ta' meġo fija, stess. Ja! ċette pa' fa'? Skużawni kważi. Jek taqsam. Jek taqsam it-tazzi tal-istana. Ħaj, għasam lili. Għat morint? Għat morint. Għat morint. Għat morint. Għat morint. Għat morint. Għat morint. Għat Tu tajjeb Ronin. Ekki deri fuq qed inxommu diħel fil-kuruturi ta' mnieħ. Vera jfuq, ha ma tfixx. Kuruturi eżak qiegħed l-isptar ma tebdej, ma jispiċċa qalb. Kisa, veru? L-isponsor tagħna pastina wkoll, tista' tiegħna. Ħielin qas ħaġa pastina hi. Il-verità amaretti għandna biex inkunu eżatt. Ġibilna u ġibli xi ħaġa biex ġibli stiere. Ma tixnar m'għalhekk mejda oħra wkollu. Stiere, grazzi. Fader Rob, smajtu bih? Jiena nixi li naqra l-ktieb tiegħu dan. Veru, kif interessanti, eccellenti, unħeġġi daw kolla li jħobbu l-mużika, jħobbu l-ispirazzjoni fil-ħajja. Jaqraw dan il-ktieb għax vera interessanti, nisuġġerju lkom ħafna. Forsi ħafna jafu għaliex huwa l-aktar assis kul illi qatt rajtu. Fader Rob oriġinarjament huwa mill-Libraċċ u jekk taraħ mingħajr il-kullar tiegħu, ma żgur minn tista' tgħid li huwa assis. Għaliex fil-passatempi tiegħu huwa l-ġim, iħobb ħafna it-tattoos u jsegwi ħafna l-moda wkoll. Issa dana kien ħass il-vokazzjoni ta' 21 sena kien għadu kemm kellu relazzjoni ta' 4 snin u sentejn wara beda l-istudji tiegħu ġewwa seminarju. Jekk ixxarrabni bil-kafe? Kemm qiegħed. Għas tista' dduq il-kafe għax imnieħek qas jidħol fit-tazza. Iwa intu ħatajdlu minn daqstant nies. U qas jidħollu mnieħ, prova jixra. Ħassun. Passu n-nara. Issa xi ħaġa importanti oħra rigward Fader Rob hija li dan huwa kantant famuż ħafna saħan sitra wkoll ikollu ħafna sold out concert. Rajnieh ukoll fuq X Factor Australia. U hemmhekk interessanti li kien fost il-favorit. Iva, vera, vera. Ġew biex jibdew il-life shows u qalu lhom ismawni, il-life shows komplhom kemm tridu imma komplhom waħedkom. Għalmehdu ġrieq mar ħafna hemm minnek għax wasal sa Judges Houses. Judges? Ftitilu kollabora wkoll mal-kantanta brava Judge prima Flex Factor Laqi Vara Laqi Signori Ira Losco Laqi li ma semmejniex però importanti wkoll dwar Fader Rob hija li dan meta kien għadu żagħżugħ kien ribellus mhux ħażin, infatti 14-il sena kien qabad it-triq ħażina mhux ħażina kien qed jiddevja ħafna ħafna ħafna. Ekku Fader Rob spiċċa bil bil Ulu xej sewa. Għredi kemmi, ora kif. Għaj! Fader Rob kien kważi spiċċa ħażin, għaliex kien daħal fil-vizzju ta' xorb, kien ukoll prova id-droga u anka kien saraq xi affarijiet. Jiġifieri kien ħa l-avja skorretta. U din l-istorja kollha kien tibgħa fil-ktieb tiegħu li jismu Breakthrough. Aħta tajba? Perfetta, bit-tieġ ukoll. Dan il-ktieb illi għamel suċċess enormi bil-beħ tiegħu spiċċa wkoll fuq fom diversi producers ġewwa l-Amerika propju ġewwa Hollywood. Reċentement producers famużi ħafna ġewwa Hollywood xtraw id-drittijiet għal dan il-ktieb u minn ftit żmien oħra ser ukoll naraw dan il-ktieb adattat għal film minn ġewwa Hollywood. Issa l-mistoqsija li jiena nibda nistaqsi min se jkun dak l-attur illi se jinterpreta l-parti ta' Fader Rob. Issa jekk se nsibu nfittxu is-similaritajiet kemm hemm żgur mhux hemm min jaqbel, jiena naħseb illi hija qrib. Titkun mibni. Mibni m'iniex hija tħallu. Għandek tatuż. M'għandix, le ma nista' nagħmel ta' chewinga minn dawk li jeħlu, le? Taf iddoq. Indoq naf. Jiena minn Malta, immaġinawni, hello, I am Fader Rob and I come from the beautiful island of Malta, precisely from Alibraċ. Xek zera rona ħajam ġiviri ġaġa parlo. Sennin, ġi miak. Grazzi tal-li ġejtu. Ciao. Kunu ma kom għada. Ciao, ciao, Ron. Hello, my name is Fader Rob and I come from the beautiful island of Malta. How are you?